Numru kbir ta' qdiet mis-soċjetà ċivili se jorganizzaw dimostrazzjoni nazzjonali nhar il-ħamis li ġej protesta li se tibda fis-6:09 ta' filgħaxija. Din id-dimostrazzjoni se tkun qed issir għaliex dawn l-qdiet minn studenti sa' unions qed ikkundannaw b'saħħa l-attakki oxxeni li saru kontra l-membri tal-ġudikatura, speċjalment fuq il-maġistrat li wettqet l-inkjesta Vitals u fuq il-ġurnalisti li qed jagħmlu xogħolhom. L-qdiet tas-soċjetà ċivili qed jappellaw biex tintrefa' responsabilità politika u istituzzjonali għal dak kollu li jirriżulta mill-inkjesta tal-isptarijiet u qed jappoġġjaw lill-uffiċjali pubbliċi li qed jaqdu dmirhom b'integrità. Apparti minn hekk mhux se jippermettu li l-inkjesta tkun imminata kif spjega ma' Net News il-President Onorarju tal-Għaqda Repubblika Robert Aquilina. Aħna qegħdin irresqu l-qudiem qbilna fuq 4 punti. Ġifieri l-ewwel nett illi għandha tintrefa' responsabilità politika u istituzzjonali. It-tieni qegħdin ukoll flimkien daw is-16 il-NGO nikkundannaw l-attakki fuq il-ġudikatura u fuq il-ġurnalisti. It-tielet qegħdin ngħidu li mhux se naċċettaw illi l-konklużjoni tal-inkjesta maġisterjali ikunu imminati u ir-raba qegħdin nibagħtu sinjal qawwi ta' appoġġ lil dawk fl-istituzzjonijiet dawk l-uffiċjali pubbliċi illi qed jaqdu dmirhom b'integrità. L-qdiet li se jkun qed jipparteċipaw fil-protesta tal-ħamis huma l-UHM, l-Aditus, il-KSU, Occupy Justice, Vuċi Kollettiva, il-Fondazzjoni Falcone, SOS Malta, Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ, ManuelDelija.com, Repubblika, ICT Students Association, MBSA, MKSA, Jeff Malta, l-SDM, PEM Malta u il-Moviment Graffiti. Dawk li attendu qed ikunu mħeġġa biex jieħdu magħhom b'nadar ta' Malta. Din id-dimostrazzjoni nazzjonali se tkun it-tieni waħda f'tem ta' ġimgħa u dan wara li eluf ta' nies bieġbu għas-sejħa tal-Partit Nazzjonista quddiem il-Parlament. Għalhekk qegħdin hawn biex ma nħalluhx jaħbi il-verità. Għalhekk qegħdin hawn biex ma nħallu l-ħadd jibża. Għalhekk tajjeb li ġejtu u nirringrazzjakom illi ġejtu għaliex illum tajtu tama lil dan il-pajjiż. Din il-protesta l-kap tal-Partit Nazzjonista tenna li kull min huwa akkużat fis-serqa tal-isptarijiet u jokkupa kwalunkwe karika pubblika għandu jirreżenja.